Skont il-Kummissjoni Ewropea, Malta għandha waħda mill-aqwa kura tal-kanċer fl-Ewropa, grazzi għal sistema moderna u avvanzata li qed tgħin fl-effiċjenza u l-kwalità tas-servizz mogħti lill-pazjenti. F'analiżi u studju tas-sistema b'xejn offruta mill-Istat Malti, il-Kummissjoni Ewropea rrappurtat li waqt li snin ilu pazjenti Maltin u Awċin kienu ikollhom jistennew ma' 7 xhur biex jibdew jingħataw il-kura, illum il-ġurnata tali trattament jibda jingħata wara biss 31 ġurnata. Il-Kummissjoni Ewropea faħret u rakkomandat is-sistema Maltija li ġiet żviluppata minn grupp ta' professjonisti fid-Direttorat tal-Modijiet tal-Kura tal-Kanċer u li taħdem bi referral system li taġġel il-proċess biex pazjenti jinqdew kemm jista' jkun malajr. Dan fost l-oħrajn bl-introduzzjoni tal-kunċett ta' Nurse Navigators li jgwidaw lil pazjenti li ħafna drabi jkunu mitlufin appena jiġu informati li ntlaqtu minn kanċer u servizzi dedikati għat-taħriġ ta' infermieri speċjalizzati fis-settur. Fl-2022 l-isforzi tad-Direttorat tal-Modijiet tal-Kura tal-Kanċer ukoll ġew rikonoxxuti mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO li wkoll irrakkomandat il-kura f'pajjiżna globalment. One News tkellem ma' direttriċi tal-Modijiet tal-Kura tal-Kanċer Dr. Danika Marmara li spjegant kif din is-sistema naqset il-pressjoni minn fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza b'madwar 25% tal-pazjenti. U f'dawn l-10 snin għamilna minn kollox biex dejjem inġibu nies li huma speċjalizzati. Wara inti tlesti trattament għandek bżonn ukoll għandek bżonnijiet differenti. Allura ħloqna tim biex jiffoka fuq il-bżonnijiet tiegħek u ovvjament dan irridu issa il-pass li jmiss huwa li noħorġu servizzi fil-komunità fid-djar tal-pazjenti billi nagħtu trattament u interventi li huwa propju fid-dar tal-pazjent biex nilħqu l-pazjent fil-bżonnijiet li kollu bżonn. Dr. Marmara qalet ukoll li l-Gvern qed jagħmel kull pass biex il-kura tal-kanċer tkun iżjed faċilitata u aktar effiċjenti għal ġid tal-pazjenti mill-mument li jkun hemm suspetti ta' kanċer sa wara trattament. Sa dan it-tant fl-analiżi dettaljata tagħha l-Kummissjoni Ewropea wkoll qarfet li s-sistema bħal servizzi oħrajn mediċi madwar id-dinja għandha l-isfidi tagħha partikolarment bin-nuqqas ta' ħaddiema li huma dejjem meħtieġa. Madankollu xorta waħda rikonoxxiet li s-sistema Maltija hi pass kbir il qudiem għall-kura u trattament tal-pazjenti fl-ogħla livell Ewropew.